It-twaqqif tar-Repubblika ta' Malta xpruna l-ħolqien ta' struttura nazzjonali ta' unuri biex jagħtu ġieħ lil ċittadini li ddistingwew ruhom u għamlu ġieħ lil pajjiżhom. Kulħadd jirreferi għall-onorifiċenzi kollha bħala ġieħ ir-Repubblika imma mhumiex l-istess. Hawnhekk għandek dak li jingħata min jieħu ġieħ ir-Repubblika ma tantx tingħata. Imma dik tat l-isem kemm lill-Ordni tal-Mertu u kemm lill-medalji oħra li jingħataw. Fil-fatt hawnhekk ukoll għandna żewġ medalji oħra li mhumiex parti mill-onorifiċenzi l-oħra, mhumiex parti mill-Ordni tal-Mertu. Fil-fatt hawnhekk għandek il-Qadi tar-Repubblika, il-medalja tal-Qadi tar-Repubblika li hija l-iktar li tingħata, u għandek il-medalja l-Qlubija li tingħata ovvjament f'ċirkustanzi fejn tintwera qlubija straordinarja. Hija Repubblika mibnija fuq ix-xogħol u allura l-onorifiċenzi li għandna l-oħra jippremjaw nies li għamlu xi ħaġa fil-qasam tagħhom, għamlu xi ħaġa lilin minn dak mistenni minnhom. Din issa hija l-Ordni tal-Mertu propja li jingħataw fit-13 ta' Diċembru filgħodu ġewwa l-Palazz mill-President. Maqsuma fit-tlieta tista' tgħid primarjament għandek il-kumpann li hija l-ogħla waħda, għandek l-uffiċjal u ovvjament għandek il-membru, ġifieri isu għandek struttura sħiħa li permess tagħha allura hemm ordni sħiħa. Il-kumpann huwa maqsum fit-tnejn, għandek il-kumpann tal-unur u l-kumpann biex ngħidu hekk normali, ordinarju. U allura dawn huma dak li jingħataw li jitlibsu, li jiġu mlibsa dakinhar. L-istoriċ ta' da kollu għand l-armata, ġifieri l-armata tieħu ħsieb dawn l-affarijiet, il-membru tal-armata dejjem ikun involut floti, ġifieri dejjem ikun hemm xi ħadd minn tal-armata bħalma s-segretarju tal-Gabinett huwa l-Kanċillier dejjem se ssib ta' warajh li jkun il-membru tal-armata. Il-proċess jibda isu fawissu. L-ewwel nett fil-maġġoranza tad-drabi l-iktar li jiġu nomini huma minħata n-nies. Wieħed jista' jinnomina lil xi ħadd u jiġu diversi nomini. Dawk in-nomini jibdew jiġu investigati, tista' tibgħathom meta trid. Imma jibdew jiġu investigati bejn u ieħor fil-bidu ta' wissu u jibda jiltaqgħu kumitat, hemm kumitat imwaqqaf mill-Gvern, però b'rappreżentanza wkoll mill-Oppożizzjoni, immexxi mis-Segretarju tal-Gabinett, ovvjament is-Segretarju tal-Gabinett m'għandux vot. Il-proċess li kien jintuża kien li kull membru minn dawk in-nomini kulħadd jagħżel min jaħseb li huwa idoneu li jieħu unur. U mbagħad issir id-diskussjoni fuq l-għażliet li jkun hemm mill-membri stess. Meta jispiċċa dak il-proċess ovvjament jibdew jaraw min allura għandu jieħu, għax ikun hemm min jaqa' jkun hemm min jidħol, imma mbagħad jaraw kif se jqasmuhom għax il-liġi tagħti capping fuq kull wieħed. Għandek fejn tista' tagħti tlieta, għandek fejn tista' tagħti 10, minn xi 10 snin law. Tista' tagħti wkoll persuna wara mewta qabel ma stajtx tagħmilha. Mill-2013 ġiet emendata l-liġi u l-ewwel wieħed li ħadha kien Pawlu Xwiereb, kien aġent President għal xi sentejn sħaħ fit-tmeninijiet. Irid jingħad li meta il-kumitat ikun qed janalizza x'se jagħti u lil min jipprova iħares lejn is-setturi kollha. Allura jekk kienu sports, jekk kultura, jekk ħaġa, jekk oħra, jippruvaw iżommu kemm jista' jkun imrewħa sħiħa ta' dixxiplini fejn wieħed fejn in-nies ikunu ddistingwew ruhom. Mhux l-ewwel darba li allura l-kumitat joħroġ b'ismijiet li ma kienx hemm nomini għalihom, però li xorta ddistingwew ruhom u jkunu magħrufin li ddistingwew ruhom. Jekk pereżempju min-naħa ta' xi dixxiplina partikolari ngħidu sports ma jkunx hemm li rari, imma li ma jkunx hemm, allura hemmhekk il-kumitat jista' jidħol u mhux l-ewwel darba li daħal biex jiddiskuti min għandu u min iddistingwa ruħu fil-snin. In-nomini m'hemmx għalfejn tibgħathom kull sena, l-nomini jsiru darba u jibqgħu jerġgħu għas-sena ta' wara dawk li jkunu baqgħu barra jerġgħu jiġu konsidrati wkoll. Il-kumitat huwa konsultattiv, jiġifieri proprjament Gabinett jagħti parir lill-President lil min jien fl-esperjenza tiegħi
dak li ddeċida l-kumitat tista' tgħid li dejjem hekk kien. Jien kont nikkonsulta lill-President, ovvjament għax hu jkun jew jkun se jagħtu il-ġieħ tista' toħroġ jew joħroġ bismijiet il-President ukoll għaliex le. Ix-xirka ta' ġieħ ir-Repubblika hija soċjetà tal-unur, riservata għall-individwi li jimmanifestaw mertu eċċezzjonali fis-servizz ta' Malta u tal-umanità. F'dal każ il-ħatriet huma limitati għal massimu ta' 3 membri ġodda kull sentejn. Ħatriet onorarji ma jitqisux parti minn din il-kwota.